Minkejja reżiljenza mhux mistennija s-sena li għaddiet imsaħħa minn konsum qawwi u tnaqqis fl-inflazzjoni, rapport tal-Ġnus Magħquda dwar it-tkabbir ekonomiku dinji jwissi li d-dinja qed tħabbat wiċċha ma' djufijiet strutturali, investiment baxx, spazju fiskali limitat u inċertezza makroekonomika qed iżidu r-riskju li tkabbir globali jibqa' aktar kajman fuq perjodu twil. Fl-Unjoni Ewropea tkabbir ekonomiku mistenni jinżel għal 1.3% din is-sena minn 1.5% fl-2025. Skont ir-rapport, esportazzjonijiet aktar dgħajfa, tariffi ogħla mill-Istati Uniti u tensjonijiet ġeopolitiċi qed ikomplu jrażżnu l-andament ekonomiku f'ħafna pajjiżi Ewropej. Diversi ekonomiji kbar Ewropej qed jirreġistraw tkabbir relattivament baxx. Fost l-oħrajn din is-sena, ir-Renju Unit mistenni jikber b'madwar 1.3%, il-Ġermanja u l-pajjiżi ewlenin taż-żona euro jibqgħu brati taħt il-medja storika, waqt li pajjiżi bħal Spanja u l-Iżvezja qed jaraw irkupru gradwali iżda limitat. F'dan il-kuntest ir-rapport jinnota li Malta tkompli tispikka b'riżultati ferm aħjar mill-medja Ewropea. Skont bassir publikat fir-rapport, it-tkabbir ekonomiku reali ta' Malta mistenni jilħaq 3.1% din is-sena u 3.2% fl-2027. Dawn iċ-ċifri poġġu lil Malta fost l-aktar ekonomiji li qed jikbru b'rata maġla fl-Unjoni Ewropea. Meta mqabbla ma' pajjiżi oħra, it-tkabbir ta' Malta jibqa' ogħla mill-medja Ewropea u anke minn bosta stati membri kbar. Filwaqt li pajjiżi bħal Portugal, is-Slovakkja u Slovenja mistennija jirreġistraw tkabbir ta' bejn 2 u 2.3% fl-2026, Malta qed tkompli tikber brata ogħla minn dawn ir-rati. Ir-rapport jindika li l-ekonomija Maltija rreġistrat ukoll tkabbir qawwi fis-snin riċenti b'irkupru b'saħħtu wara l-pandemija li poġġa lil pajjiż f'pożizzjoni relattivament b'saħħitha meta mqabbel ma' ħafna pajjiżi Ewropej. Is-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Uniti Antonio Guterres wissa li t-tensjonijiet ekonomiċi, ġeopolitiċi u teknoloġiċi qed ibidlu l-pajsaġġ globali li qed toħloq inċertezza ġdida. Skontu ħafna pajjiżi l-aktar dawk li qed jiżviluppaw għadhom qed jitħabtu biex jilħqu l-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli. Ir-rapport jinnota li l-inflazzjoni globali qed tkompli tonqos iżda l-għoli tal-prezzijiet għadu qed jolqot id-dħul reali ta' ħafna familji. Il-Ġnus Magħquda qed isejħu għal azzjoni multilaterali aktar b'saħħitha biex id-dinja tkun tista' tindirizza dawn l-isfidi f'perjodu fejn il-kooperazzjoni internazzjonali qed issir dejjem aktar diffiċli.